Il-gvern bit waħda ffirma kuntratt u brit l-oħra qed jgħid li dal-kuntratt mhux korrett. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt konferenza li tal il-ġurnalisti fejn tkellem dwar il-kuntratt kontroversjali li involva l-Ministru Konrad Mizzi u l-Vitals Healthcare. Adrian Delija qal il-Ministru Chris Fearn reġa' kundanna ftehim li kien għamel Konrad Mizzi meta qal li ma jemminx b'tip ta' ftehim li jagħti esklusività lil kumpanija waħda biss. Il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn illi reġa' kundanna lill-Ministru Konrad Mizzi wara illi kien ġab l-Stewart Healthcare u qal li dawn huma the real thing. U wara li kien bat id-deal in-negozju biex jiġi investigat mill-NAO, issa ddikjara pubblikament illi l-kuntratt li kellu x'jaqsam ma' dan in-negozju tat-Technoline għandu jitħassar. Adrian Delija tkellem dwar kuntratt li ġie ffirmat bejn Vitals Global Healthcare u l-kumpanija Technoline fejn il-gvern ta' esklusività lil din il-kumpanija b'detriment u diskriminazzjoni lejn kumpaniji oħra kompetituri. Huwa qal li issa komplew ħarġu dettalji dwar it-tip ta' strutturi li ntużaw minn Konrad Mizzi u Vitals biex għaddew miljuni ta' euro minn flus il-poplu Malti minn kumpanija l-oħra ġewwa Dubai. U qal li dan kien kuntratt li qatt ma kellu ċans jirnexxi. Kien ippjanat, kien strutturat biex ifalli għax intużat sistema illi l-isptarijiet tagħna ingħataw il-xi ħadd injot li ma nafux minnu, l-kumpanija li ma nafux minni, illi ċertament ma kellha ebda esperjenza fis-settur tas-saħħa illi ngħatat l-abilità, ingħatat il-possibilità li taqbad dak il-kuntratt illi jiswa il-fuq minn 2000 miljun il xi ħadd ieħor. Adrian Delija rrefera wkoll għal fatt li wara li konna nafu li dawn l-isptarijiet għaddew minn Vitals għal Stewart għal euro wieħed biss, issa sirna nafu li wara dak l-euro tqasmu l-miljuni f'kumpaniji f'Dubaj. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar il-kawża li fetaħu sabiex it-tliet sptarijiet li kienu għaddew lil Vitals jerġgħu jgħaddu lura għand il-poplu Malti u kif il-gvern qed jipprova jaħbi dak li hemm wara dan il-kuntratt. Dalgħodu ukoll ġewwa l-qorti kellna fiċ-ċar it-tentattiv tal-gvern illi jaħbida kollu. It-tentattiv tal-gvern illi ma rridx illi l-kawża li qed nipproponi li qed nagħmel lil ħadd quddiem il-qrati tinstema' u tinġieb l-evidenza. Minflok il-gvern irid illi jew il-kawża tibqa' tul għal dejjem kliem id-difensuri tal-gvern u l-Avukat Ġenerali stess, jew inkella tinqasam f'diversi biċċiet biex tipprova titwaqqaf qabel ma tasal għal konklużjoni tagħha. Dak li ġara dalgħodu ġewwa l-qorti u dak li ġara dalgħodu bil-kundanna l darb'oħra tal-Viċi Prim Ministru Chris Fearn lill-operat, lin-negozju illi jagħmel u qed jibqa' jagħmel il-Ministru Konrad Mizzi huwa ta' preokkupazzjoni serja u serja ħafna. Adrian Delija qal li se jibqa' jiddefendi dak li hu tal-poplu Malti, bħalma hu dritt u aktar u iktar id-dmir tiegħu bħala deputat.